sħab tal-partit qed jgħid li hemm kuntatti tajbin regolari miegħek u l-partit. U għamennu jew le? Le, kuntatti diretti ma' Joseph Muscat qatt ma kelli. Jiena reżenjaj fl-20 ta' Deċembru u propju aċċettajt li dell-intervista miegħek għaliex waħda mill-kundizzjonijiet li jiena nibqa' silenzjuż hija li jiġi rispettat li ma jingħatax l-ebda diskors l-għalem u laqqas law minnaħa kemm minnaħa ta' Joseph Muscat jew minnaħa tal-Partit Laburista. Fi min kiser da' da' da'. Jien naħseb Joseph Muscat kiser, għaliex Joseph Muscat qed jgħid. Xi ħaġa li ma tesistix, li jiena hu u tkellimna qatt, jaqat ma kellemtu Joseph Muscat mill-20 ta' Deċembru u qatt ma avviċinani, nifhem li ma jistax jabbiċinani għaliex id-deċiżjoni li ħa fewwaset biex nirreżenja jiena kienet deċiżjoni inġusta l-aħħar u allura min jagħmel azzjoni ħażira biex ngħidlek azzjoni ġusta naħseb li ma jistax ikollu mbagħad l-ardi li qajt jiena għandi l-aħjar relazzjoni. Imma ovvjament fl-interess ta' Muscat li jżomm l-inuku ħaġa li kien hemm bejni u bejn il-partit hija li kien hemm persuni kemm minnaħa ta' Joseph Muscat u kemm minnaħa tiegħi li għaddejna messaġġi għaliex jiena bqajt naħdem u għadni naħdem fl-interess tal-Partit Laburista. Kif? Sens tajjeb, illi l-Partit Laburista, jiġifieri illi ma stix ħsara l-Partit Laburista wara d-deċiżjoni li ħa Joseph Muscat fil-konfront tiegħi tkeċċija. U allura dik ma rridix tfisser illi jkun hemm xi repercussions illi bl-imġieba tiegħu jew tiegħi b'xi mod illi tista' twassal għal ħsara fil-Partit Laburista waqt kampanja elettorali. Issa din il-kundizzjoni inkiset. Kif ħassejtek meta qalu lek raħajmu Franco Debono? Jiena dejjem kont lejali lejn Joseph Muscat, tajtu l-lejalta kollha, tajt saħħti l-partit u ma dellix għandi għalfejn fiċ-ċirkustanzi illi nidħol kontra dik id-deċiżjoni għalkemm ovvjament tittifhem inti illi jiena tliet darbiet wara ruxi ma nintbaġ f'xara bank u meta bqa' tinbagħat is-sibt jiena ċertu deċiżjonijiet illi kelli nieħu u ċertu momenti fid-diskussjoni ta' xara bank fejn ċertu affarijiet jiena ma kontx naf sakemm għadha ma bdiex il-kampanja. Per eżempju f'kwistjoni tal-ilma. Jiena qatt ma ġejt informat illi l-kontijiet tal-ilma allura sa xara bank issemmew għad jem konet kellu fuq kontijiet tad-dawl, mux tad-dawl u ilma. Bat wara ġiet li ħajja ħos b'5%. Ġbint il-tajt li ma kontx involut fil-kampanja. Le, ma kontx involut jena. Preparazzjoni. Preparazzjoni ta' din qabel ma bdiet il-kampanja. Imma kellek kull dritt inti naħseb bħala deputy leader li tajt isma' jien ma naqbilx ma dimma l-mod kif isiru affarijiet. Ekku, u kien hemm moment fejn tkellimt. Però il-punt hija dawn. Insa issa x'kien hemm ma kienx hemm. Mela qajn ngħidu illi d-deċiżjoni tkun fuq xara bank. Mela jiena performance tiegħi xara bank, tinsiex li jiena kelli d-debattitu ma' Simon Busuttil il-ħamis. Fir-Repubblika kelli il-ħamis kelli dibattitu fuq l-RTK illi ovvjament hemmhekk Joseph Muscat on TV fuq l-wan jgħid li Anġlu Farrugia verament mar tajjeb fuq dad-debate. Ġara s-sibt. Is-sibt kienet logħba illi jiena kont il-vittma tagħha. Ċertament il-performance tiegħi kienet performance li naħseb l-arbaħ il-dibattitu laqqas klibtu u naħseb Simon li kien l-istess, però kien hemm doża illi donnu waslet il-Joseph Muscat biex jieħu ċertu deċiżjonijiet. Ġbinti taħseb li hemmhekk li xaqim inti mħabba xara bank li xeqlet il-ċertu. Jiena naħseb li jiena naħseb li kien ilha ġejja, xara bank kien skuża oħra. Kien ilha ġejja minn fejn? Għaliex jiena kien hemm momenti fejn ġimgħat qabel kont qiegħed post fejn kont qiegħed f'delegazzjoni barra minn Malta u kont smajt diskors fejn fl-elezzjoni l-ġejja wara li kien hemm Gvern Laburista ġdid se jkun hemm deputat mexxej ieħor, allura deputat Prim Ministru futur differenti mill-persuna ta' Anġlu Farrugia u jiena kont iffaċċjajt il-Joseph Muscat. Iġbint it-tajt li dejjem kellhom il-ħsieb anke qajt hemmhekk li kienu ħajkeċċuk wara l-elezzjoni. Jiena naħseb li Joseph Muscat kien skomdu mal-Anġlu Farrugia. U sfortunatament Anġlu Farrugia tant kien lejali lejn Joseph Muscat illi taħ biex ngħidlek il-leeway totali illi jiena ma nkunx qiegħed pożizzjoni illi tant kont qiegħed lejali leħ li ma kważi ma nindunax għalfejn jagħmel dina l-backstabbing. Dina l-mod kif għamilha Joseph Muscat konfront tiegħi. Issek qed tajjeb li l-barħabib li għandek. Tajjeb biex kellmu u teħseb tiri cold-blooded. Political matter. Imma inti meta kont barra u smajt
daw li għandhom jħsibhom li jtajruk wara l-elezzjoni. Ma faċċjajtx Joseph Muscat? Ejba, faċċjajtx Joseph Muscat u aċċettani li dak li qed nisma' mhu minnu xi. Taħseb li gideb? Ajja, raw fil-koxjenza tiegħu, kull ma għamel huwa kollu fil-koxjenza tiegħu. Donnux hemm xi ħaġa li Joseph Muscat ma jogħġbux fik. Dikka, ovvjament, taħseb li jista' jkun hemm raġunijiet fejn kien jappartjeni anke mal-grupp tal dak iż-żmien tal-Alfred Sant, għaliex ovvjament Joseph Muscat kien wieħed minn dawk li appoġġja l-Alfred Sant meta jiena kont ħriġt għal mexxej tal-2008. Mhinniex qed ngħid illi ma kien hemmx working relationship, jiena ħdim tajjeb ma' Joseph Muscat u jiena għadni sallu, ma nistax nifhem għalfejn għamel dina d-deċiżjoni inġusta biex ngħidlek vendikazzjoni politika. Għaliex it is not done illi inti tneħħi deputy leader propju fuq deċiżjoni anke jekk irbatta mal-kawża tal-corrupt practice illi ma kellux hemmhekk żgur jorbota għax ma kien hemm radda raġuni għalfejn torna tkeċċija. Ġifieri taħseb li kienet skuża tal-korrupt. Jien naħseb li hija skuża u allura tfisser illi ma kienx onest biex jgħid il-verità miegħi jekk irid jgħid il-verità miegħi. Ħana mela daqsxejn tal-avukat tax-xitana hawnhekk. Ma taħsibx li kap ta' partit għandu kull dritt jażel ma' min jaħdem? Le, il-kap ta' partit għandu kull dritt li jaħdem l-ħaġa kap ta' partit tkun persuna li kapaċi iżomm il-familja. Ġifieri inti taħdem kemm mal-leadership, dal-każ ikunu tlieta, u wkoll mal-amministrazzjoni u mal-bqija tal-partit. Mela qed ikun bħal missier. Issa jekk missier illi qed imexxi partit ma jkunx kapaċi illi jżomm il-familja magħquda. Allura għandu problema u. Ma jekk missier jaħseb li billi jeħles minn membru tal-familja kapaċi jġib nies oħra ġewwa l-partit. Imma anke hemmhekk ma tistax inti jkollok dawn it-tip ta' deċiżjonijiet. Meta għandek partit, għandhom għandhom fuq kumpanija kummerċjali jew xi klabb fejn hawnhekk għandek l-istatut. Għandek il-konferenza ġenerali, għandek l-eżekuttiv. Jiena ġejt elett bħalma ġej Joseph Muscat mill-konferenza ġenerali. U ġejt elett maġġoranza qawwija mid-delegati. U tgħid li allura meta wasal deċiżjoni, għalfejn aċċettajt inti li tieħu deċiżjoni. Ħadd id-deċiżjoni għax rajt l-interess tal-partit. Rajt l-interess tal-partit meta konna qegħdin proprju fil-bidu tal-kampanja. U allura ma kienx ikun fair anke għall-istess partit li ngħaddih minn konferenza ġenerali biex jiena nattakka dak li qed jipprova jagħmel Joseph Muscat. It-tieni ħaġa hija illi la darba jiena tlift il-fiduċja fil-konfront ta' Joseph Muscat fid-deċiżjoni irrazzjonali li ħa fil-konfront tiegħi, allura anke fl-interess tal-partit jiena rreżenjajt. Għalfejn qed ngħidlek. Għaliex anke jekk huwa ma kellux żitt jagħmilha l-opinjoni tiegħi, il-mod kif għamilha u timing tagħha kien ikun perikolus għall-istess partit li jiena li ċċallenġa dik id-deċiżjoni. Jista' jkun dell-ideoloġija imma hija differenti ħafna għal dak li inti temmen fih li forsi u jarak għajt assoċjat ma' żminijiet tal-passat. Jekk għalhekk ma nafx li għalhekk fil-konfronti għax ma ngħidux semmi, però jekk għalhekk naħseb li anke hawnhekk huwa żbaljat. Għaliex partit irid jiftaħ u nemmen li partit għandu jiftaħ u tista' tgħid movement, tista' tgħid partit miftuħ, kemm movement hija xi ħaġa li hija tista' tgħidha. Imma qed ikun hemm kontinwazzjoni tal-partit. Il-partit għandu l-valuri tiegħu, il-partit li jirrappreżenta huma l-ħaddiema tax-xogħol. Dawk li jmorru għax-xogħol jaqlaw ħabsa kuljum. Qed jirrappreżenta lilhom il-Partit Laburist tal-lum? Ċertament jiena wkoll qed nirrappreżenta lilhom. Jien kont nirrappreżenta b'mod tradizzjonali. Il-partit naħseb li jista' jkollu kriżi ta' kontinwazzjoni f'dal valuri. Jiġifieri qed isir iżjed kapitalist il-partit? Għaliex meta tara ċertu nies li jesqu lill-partit li huma ġenwini, they are all welcome. Imma jiena pereżempju tbażani ħafna li jkun hemm ħafna nies li għandhom saħħa fil-pajjiż li huma nies ta' negozju kbir, kuntratturi, li ċertament dak għal żgur li jiena m'iniex wieħed minn dawk li nħobb nersaq ħafna lejhom għal diversi raġunijiet. U dawet jqorbu lejn il-Partit Laburista. Hemm ħafna iva minn dak tip ta' nies li qegħdin fi xin tal-Partit Laburista. Kuntratturi kbar. Kuntratturi kbar. Li qabel kienu assoċjati mal-Partit Nazzjonalista tnassumi. Li qabel kienu fejn kienu, il-punt jibqa' il-Partit tal-Laburista l-ewwel valur prinċipali huwa li jara l-interessi tal-ħaddiem u taż-żgħir u ta' dawk li qegħdin fil-faxxa t'isfel
U anka tal-middle class, mela li? Tibżali qed isir imma forsi partit li kważi għaw min jgħidlek u copy and paste, cut and paste mill-Parti Nazzjonalista kif beda fid-designijiet. Lajnuna kapitalist, ħbib tal-kontratturi. Taħseb li hekk qed isir il-partit? Għall-ħares, għall-ħares qed isir hekk. U ovvjament għandu l-biża' li jista' jsir hekk, imma għall-ħares. Taħseb li huma dawn l-istess kontratturi li qegħdin jiffinanzjaw il-Partit Laburista bħalissa? To that extent ma nistax ngħidlek qatt ma kont involut ma' dawn in-nies għalkemm naf li hemm ċertu nies li jista' jkunu veċin ta' ċertu nies fil-Partit Laburista li huwhom daħlin fil-finanzjament. Jiena qatt ma ġejt involut kemm l-organizzazzjoni tal-kampanja elettorali dak li huwa finanzjament u lanqas fl-andament tal-organizzazzjoni tagħha.